Paġna ġdida għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru wara li ntlaħaq bil dwar ftehim kollettiv ġdid għall-bdoti bejn il-kumpanija u l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti tal-Irmalta l-Alpa. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li tard it-tnejn filgħaxija wara diskussjonijiet fit-tul ħabbar li l-Irmalta u l-bdoti tagħha laħqu qbil sodisfaċenti li permezz tiegħu il-kumpanija tista' timxi l quddiem pari passu mal-istrateġija tagħha li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Fis-qarrija konġunta bejn il-Gvern, l-Irmalta u l-Alpa, ingħad li l-qbil intlaħaq wara laqgħa li saret fil-Ministeru tat-Turiżmu bejn ir-rappreżentanti tal-Gvern, it-tim ta' negozjar tal-Irmalta u l-Kumitat Eżekuttiv tal-Alpa. Il-ftehim mal-bdoti kien l-aħħar minn 5 ftehimiet kollettivi li kien għadu ma ġiex iffirmat mar-rappreżentanti tal-ħaddiema tal-kumpanija. Ġurnata qabel ma ntlaħaq qbil, il-Prim Ministru Joseph Muscat wissa li l-Gvern mhux se jħalli lil ħadd jipperikola l-għajxin tal-Maltin u tal-ekonomija Maltija. Qal li l-Gvern kienet joffri żieda li tlaħħaq aktar minn 100,000 fuq perjodu ta' 5 snin għal kaptana fost l-oħrajn. Biex issa wara diskussjonijiet fit-tul intlaħaq ftehim li se jfisser paċi industrijali għal 5 snin li ġejjin, kif spjega l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. Prattikament wasanna għal fair arrangement fejn it-twikajna daqsxejn il-leave policy u ħriġna naħseb issa agreement li bih il-kumpanija tista' taħdem. Il-Ministru nota li l-ftehim se jagħti biżżejjed produttività biex l-Irmalta ittir iżjed pari passu mas-sigħat li qablu dwarhom il-piloti. Intant, tard it-tnejn filgħaxija waslu Malta żewġ ajruplani mikrija bl-ekwipaġġ abbord bħala parti minn arranġamenti li l-Irmalta kienet qed tagħmel fl-eventwalità li tittieħed xi azzjoni industrijali mill-bdoti. Da fil-waqt li kuntrattat 4 ajruplani oħra biex jiġu Malta minnu fih f'każ ta' bżonn biex tkun imħarsa l-iskeda ta' titjiriet u l-interessi tal-passiġġieri. Il-pass li jmiss huwa li l-Alpa bħala Union tlaqqa l-membri tagħha f'General Meeting u jittieħed vot aktar tard din il-ġimgħa. La darba il-membri votaw jalla jgħaddi il-vot u mbagħad prattikament jiġi firmat il-collective agreement u l-fokus tagħna jkun minn hemm il-qudiem ikun fuq tkabbir. Għax se jkollna biex ngħidlek 5 snin ta' paċi industrijali. Qed naqblu wkoll mal-unions kollha dwar l-istrateġija tal-airline li l-Irmalta ssir kif qal il-Prim Ministru l-airline tal-Mediterran li konna aktar ajruplani, aktar titjiriet, aktar connectivity lejn Malta u gżejjer oħra fil-Mediterran u aktar opportunità xogħol kemm għall-pilots, għall-promotions tagħhom, kemm għall-cabin crew, kemm għan-nies tar-rampa, kemm għan-nies tal-uffiċċju u għall-poplu Maltin ġenerali wkoll.